Merba, u nilqakom għad disa' programm ta' ABS News. Jiena Sandra Gawċi li llum minn Post mhux tas-soltu se nagħmlu dar 5 minuti nitkellmu fuq in-news tal-ġimgħa li kienet pjuttost movimentata għada movimentata nibdew minn ovvjament il-hero tal-ġimgħa Jorgen Fenech li apparti li għandu ismu spellut ħażin wara dawk il-flus kollha li għandu naqra spellcheck kellu bżonn jagħmilha u it's Jorgen Darling, not Jorgen. Anyway, dan il-hero inqabad mill-pulizija waqt li kien sejjer bid-dajsa tiegħu il-barra minn Porto Mazo u pprova jiskuża ruħu li kull ma kien qed jagħmel kien ser jistat għal l-imsaqsin. L-imsaqsin bħal ma tafu huma ħuta li tibla kollox li huwa plat tipiku wkoll ta' ħafna każini, speċjalment każini laburisti li jibilgħu kull ma jgħidulhom. Jorgen kien sejjer għal jistat għal din il-ħuta li hija parti mid-dieta stretta li għaddej minna fuqha bħalissa ġew il-bojtana fej kif qed taraw niżel għax għaddej bid-dieta magħrufa bħala 17 Black fej tqatta 17-il sija titmejjel bin-nies u l-bqija tal-ġurnata titlob li ma jindunawx. U qed jirnexxielu mhux ħażin. Ngħaddu kollha xi ħaġa oħra li hija Black u li hija maħbuba mill-Maltin anke mill-Patrijotti li hija l-Black Friday, fejn f'din il-ġurnata il-ħwienet joffru discount kbar, jew almenu hekk jippruvaw jgħadduha, fuq l-affarijiet li jkunu qed ibijaw. Ovvjament il-QE-jiet kbar qudiem il-Forestalls biex dak li jkun jipprova jikkapparra xi 52-inch flat screen biex ikun jista' jara programmi kulturali u edukattivi bħal Xarabank, La Rusa, Penthouse, Brazzers u Playboy. Ngħaddu għal aħbar oħra li għalat ħafna polemika fejn Lynn Fawret deċidiet li toħroġ mal-Partit Laburista u dan għala kumment negattiv mingħand il-mument fejn ovvjament ipprova iwaqqagħha għaċ-ċajt għaliex skont hu din kienet qed toħlom li tikseb suċċess mal-Partit Laburista fil-politika. Frankament, aħna tal-ABS naħsbu li l-ħolm qiegħed aktar fuq in-naħa tal-PN fej jaħsbu li għandhom xi ċans li qatt ikunu fil-gvern. Ilhom ovvjament għaddejjin f'koma dawn l-aħħar snin u għadhom mandunawx li suppost jagħmlu oppożizzjoni u ħallew il-pajjiż bla oppożizzjoni. Ovvjament anke aħna l-Maltin noħolmu li xi darba jkollna oppożizzjoni. Ngħaddu għall-aħbarijiet sportivi. Wara l-logħba tat-tennis tal-tim futbol Malti kontra Spanja, iż-żagħżu ammetta li ħasballu flok ma poġġa futbolers jilgħabu l-logħba kienu ovvjament soldati rumani li jieħdu sehem fil-proċissjoni tal-ġimgħa l-kbira. Meta tarhom jiġru fil-ground, iktar kienu pass tal-ġimgħa l-kbira milli pass ta' futboler. Dan ovvjament għar-raġunijiet ovvji biex il-ġel ma jitlqomx fuq xagħarhom ħalli wara jkunu jistgħu jieħdu selfies deċenti mal-futbolers ta' Spanja. U ovvjament anke din il-ġimgħa għandna il-personaġġ tal-ġimgħa. Ma stajniex inżommu ma wieħed jew ma ieħor, allura deċidejna li nażluhom it-tnejn. Dawn huma xi ħlief il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista li f'dawn is-snin kollha irnexxielhom jaqsmu pajjiż fit-tnejn, familji u irnexxielhom ipappuha minn fuq darna. Proset lil dawk in-nies li qed juru li huma wara xi ħadd, jiena personalment ma ħobb noqgħod qatt wara ħadd għax l-iktar tista' tlaqgħa tiegħi xi bassa, mela personalment noqgħod naqra lura. Ma tantx iħobb noqgħod wara ħadd. Din hija ħaġa li ovvjament bħalissa kulħadd jie wara dak jie wara lieħor biex kulħadd jgħidlu kemm hu bravu kemm hu gustus. Jekk tittieda tal-good boy go ahead, però daw it-tnejn żewġ partiti jridu niftakru li ħasbu li l-kaxxa ta' Malta hija l-pocket money tagħhom meta fil-fatt huma t-taxxi tagħna li suppost jintefqu fuqna ħaġa li dan l-aħħar kif qed naraw mhix qed issir u l wara inti għaddej taħdem aktar b'xi minimum wage b'xi lon fuq darek, dawn qed ipappuha fuq darhom u kif fuq darek u kif qed taraw jixxinu. Proset, eh? Ikkonvinċewna li l-medjokrità hija l-ogħla livell li nistgħu nilħu bħala pajjiż li nikkuntentaw bil-ftit jew bix-xejn
ix-xej mhux xej u li għaddi kollox. Prosete, intkom għandkom it-titlu tal-Jokers. Innexxielkom, innexxielkom titmejlu, aktarx li lajħallukom tagħmlu hekk dak huwa dak li rridu li jrid il-pajjiż, però xi darba naslu f'xi waqfin x'imkien. In-nies saru aktar iħossuhom parti minn partit mhux għax jemnu fl-ideali tiegħu imma għaliex huma kontra xi ħaġa. Allura iktar nużaw il-partiti biex nimpikaw biex naraw minn ħanajru biex nħossuna aħna aħjar u mhix kwistjoni ta' valuri xi tħaddan imma biex tkun kontra xi ħaġa u xej iktar. Hawnhekk illum tal-ABS nifqu hawnhekk dan kien programm naqra mhux tas-soltu, però xorta għamilni. Narakom għal ħaddieħor.